id-dinja talmek aktar minn imalmek. Mary ġus xi ħakka, iżda tiftakar kull dettal feta venera ta' 100 sena. Għada mhux biss luċida iżda miblija ħajja. Dan l-istazzjon żar lil Mary li twildet fl-istess sena meta sseħħew l-irvellijiet tas-7 Ġunju ġewwa l-isptar Paul Boffa fil-Furjana. Imdawra biqrabata għaltinna li qed tħares il-qudiem biex tgħix iżjed. Kif qed tħossok illum ma laqt 100 sena? Qed naħu pjaċir. Ewwel għad kollha santuġajt 100 sena ma fihom somot. Imma insomma, qed babbintani l-għajnuna u mxejt. Issa, ma nafux ġej, u s-simmi oħra. Ġejja minn familja ta' 6, hi kienet il-kbira. Għaltinna li l-irbit qatt moġob lila u l-ħuta, kif kien wieħed biss minn ħuta li qal is-Sinjor C. Iżda l-fatt li baqgħet xebba ma ħassitx li għandha xi ħaġa nieqsa u spjegat kif wara kważi nofs seklu tgħix qalb iż-żabbarin dbedet mhux ħażin. Dam sostin l-ewwel bin sena ħażabbar, b'hekk inkellet l-ewwel mek ma fl-Awstralja. Għamilna waqt, għamilna 15 sena hemmhekk. Mbagħad bejna u ma ħaġġiet. Mela ħaġġiet bejtaw. Ma setax jonqos li s-semminna meta Malta kienet taħt in-nar. Nizlu għax-xelter, kif speċjali, il-gwerra bħal-persi. Kien fuq l-20 dak iż-żmien. Fil-Furjana noqogħdu, għax fil-Furjana kien hemm wieħed bil-ħanut tax-xogħol u ħaffer u l-gvern ħadulu għal kulħadd u konna morru fix-xelter istess. Bil-qraba juru rispett li ma bħalu tant li għajnejhom żebġu bl-imħabba lejn Mary li llum għalqet 100 sena jkompli tirrakkonta fuq 1000 ħaġa oħra. Irtokjata u fuq tagħha, Mary għadditilna messaġġ sempliċi li tassew għandna nixtarru jekk irridu ngħixu ħajjitna fil-milja tagħha. Kulħadd jieħu pazjenza bil-riġli. Għandna dak li tgħod għandna dak li ma se naħsar għal ħadd, għandna il-kumplament ta' minna. Mhux veru. Ejdu nevvi barġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.